Il-budget tas-sena d-dieħla huwa l-aktar budget li investi fl-isportivi Maltin u Għawċin. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari għall-Isport u l-Volontarjat Clifton Grima waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uliedna. Waqt konferenza l-aħbarijiet ġewwa l-kumpless sportiv tal-Kottonera, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal kif matul is-sena li ġejja Sport Malta se tkompli tagħti iżjed qartijiet lil klabb sportivi madwar pajjiżna. Illi ħajkonna investiment f'dak li huwa komplessi sportivi, kompless minnhom huwa wieħed iddedikat mod sħiħ għall-isquash u ieħor dedikat għall-isport tal-weightlifting. Żewġ dixxiplini sportivi li ġabu onuri lejn pajjiżna u issa wasal iż-żmien iva illi nkomplu ninvestu sabiex nassiguraw li l-appassjonati ta' dawn id-dixxiplini sportivi ikollhom ċentru denju li fih jistgħu jitħarġu, li fih jistgħu jrawmu aktar żgħażagħ jersqu propja lejn dawn id-dixxiplini sportivi. Is-Segretarju Parlamentari Grima qal kif pajjiżna għaddej bi preparamenti għall-logħob tal-pajjiż iż-żgħar li se jilqa' sentej oħra u anke tħejjiet hekk kif pajjiżna se jilqa' l-logħob tal-Special Olympics is-sena d-dieħla. Clifton Grima qal kif sas-sena d-dieħla se jitlesta kumpless tat-tennis Pembroke u semma wkoll ix-xogħol li għaddej fuq pixxina imsaqfa tal-ogħla livell fil-Kottonera. Intqal kif fi żmien li ġej se tkun inawgurata il-pixxina ta' Sirens u se jibda x-xogħol fuq pixxina tal-water polo f'Itilajn. Semma kif se ssir it-tieni fażi fix-shooting range ta' Kandja. Qal kif b'investiment 20 miljun euro mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF, il-ħolma tad-dilettanti tal-motorsport se ssir realtà f'ħalfar permezz tal-iżvilupp ta' trakka. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal kif fis-settur tal-volontarjat se tkun estiża l-iskema li għaqdiet volontarji jagħmlu użu minn enerġija renovabbli u jirċievu qotjiet mill-Gvern.